L-aħħar xhieda fil-qorti tkompli tikxef il-mod qarrieqi kif il-beħ tal-isptarijiet għadda mill-Parlament mingħajr diskussjoni ta' xejn. Waqt il-programm Net Live l-avukat Edward De Bonos spjega kif fix-xhieda li ta' l-eks Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna qal li law u lanqas il-kumplament tal-Kabinett ma kien marraf bl-MOU firmat mill-eks Ministru Cardona u bil-ftehim aħħari mill-ħuq ma' Vitals. Ix-xhieda ngħatat bħala parti mill-kawża li kien fetaħ l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija sabiex l-isptarijiet jingħataw lura lin-nies. Tfiri, din hija serjissima li il-Ministru tal-Finanzi dak il-miljuni, 2 biljun euro kuntratt ma jiġix preżentat u diskuss fil-Kabinett tal-Ministri. Sar jaf li Malta se tagħti ċens temporanju lil Vitals meta l-kuntratt ġie ppreżentat fuq il-mejda tal-Kamra. L-avukat De Bono saħaq li minkejja l-biljuni li ħallsu l-Maltin, Vitals u Stewart f'da snin kollha baqgħu m'għamlu xejn. Dawn in-nies Vitals u Stewards issa wara 5 snin m'għamlu xejn. L-isptar San Luqa għadu bil-ġrieden jiġri Tal-qasħiħa. telqas Kull ma sar xejn hemmhekk St. Luke's. L-isptar Karin Grek baqa' kif inhu. U l-isptar ta' Għawdex li suppost kellu jiġi refurbished biex inġibu it-turizmu mediku u jżomm fih 450 ruħ, għadu ma sar xejn. De Bono insista li l-Gvern għandu jispjega kif u għaliex qed iħalli din l-art Maltija f'idej barranin meta l-Maltin qed jibqgħu ma jieħdu xejn minn dan id-deal u spjega li fil-jiem li ġejjin fil-kawża marbuta mal-isptarijiet se jsejħu biex jiġdu l-eks Ministru Konrad Mizzi u l-eks Prim Ministru Joseph Muscat.